Is-sit tal-Manċis Bar f'Buġibba mixli bil-qtil tal-klijent tiegħu sbieħ il-ġimgħa filgħodu ingħata l-ħelsien mill-arrest mill-Maġistrat Doreen Clark. Dan wara li wieħed mix-xhieda stqarr li l-vittma ta' nazzjonalità Ingliża li kien xurban sew qabad miegħu beda jisollu fit-tazza tax-xorb u anke jagħtas minkejja li l-akkużat kemm il-darba talbu biex jitlaq mill-ħanut. Iżda dan beda joffendih u ma rid jitlaq b'xejn. Ix-xhieda ħarġet hekk kif il-ħamis bdiet il-kumpilazzjoni fil-każ kontra David Busuttil ta' 59 sena mir-Rabat u residenti San Pawl il-Baħar li jinsab mixli li kkaġuna l-mewt ta' Ingliż ta' 60 sena u li allegatament imbuttaħ diversi tarġiet wara argument fl-istess ħanut. L-inċident seħħ fis-sigħat bikrin tal-ġimgħa 17 ta' Ġunju meta l-Pulizija ġiet infurmata dwar pazjent li ddaħħal l-isptar Mater Dei f'qagħda kritika. Bl-awtopsja tikkonferma li Roger Dudley Ward miet wara li ħabat rasu fuq il-bankina ta' barra tal-ħanut u spiċċa żvina. Hekk kif intlaqat it-talba għal pleġ li saret mill-avukati tad-difiża Franco De Bono u Marion Camilleri, l-akkużat flimkien ma' ħuh Carmel infexxew jibku bil-ferħ. Fil-kumpilazzjoni spikkaw żewġ verżjonijiet kontrastanti, waħda ta' Kieran Micallef u oħra ta' Shane Eagle. Bil-ewwel xhud jgħid li dakinhar tal-inċident kollox kien kwiet sakemm tfaċċa l-vittma fil-bar wara l-10 ta' filgħaxija u spiċċa fis-sakra. Ix-xhud sejjaħ il-ġlieda bħala waħda tal-boloħ bil-vittma ma kienx jaf x'kien qed jagħmel filwaqt li David Busuttil irreaġixxa biex jiddefendi ruħu. Il-verżjoni ta' Shane Eagle kienet waħda differenti fejn dan qal li qatt ma ra lill-akkużat jisol jew jagħtas fit-tazza. U qal li ma jafx għaliex l-akkużat beda jaqbad ma' Ward li ġieli kien iħobb jargumenta iżda kien raġel sew. Kien il-vittma li ċempillu biex imorru l-Manċis għal drink wara li Ward kien għadu kif irritorna minn Istanbul u rridu jiltaqgħu biex qogħdu jitkellmu dwar dan il-pajjiż. Tenna li hu ġie mbuttat minn Busuttil 3 darbit bl-aħħar waqgħa tkun fatali fejn beda ħireġ id-demm minn rasu. L-ispetturi Sean Pony u Ryan Vella qed imexxu l-prosekuzzjoni assistiti mill-avukati Abigail Caruana Vella u Nathaniel Falzon mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali. Il-kumpilazzjoni se tkompli fl-ewwel ta' Awwissu.